Għal sena oħra se terġa' tittella l-Pink October Night Walk. Din is-sena il-mixja se terġa' titlaq mill-Esplora u ddur madwar il-Kalkara u tirritorna fl-Esplora. Din se ssir il-ġimgħa 18 ta' Ottubru u se titlaq fid-9:15 ta' filgħaxija. Din l-attività se ssir bħala parti mix-xahar dedikat għal kampanja dwar għarfien u kuxjenza tal-kanċer tas-sider, magħrufa bħala Pink October. Waqt it-tnedija tal-mixja fiċ-Ċentru għax-Xjenza u t-Teknoloġija, iċ-Chairperson tal-Fondazzjoni Marigold Michelle Muscat qalet li l-attività trid twassal il-messaġġ li minn meta nkunu tfal għadna niġu malma dwar il-prevenzjoni tal-kanċer tas-sider. Hija semmiet kif il-kampanja se testendi għal Movember biex aktar irġiel ikunu konxi anke li jeżaminaw għal kanċer fit-testikoli. Tul dan ix-xahar bosta lokalitajiet madwar Malta u Għawdex qed jixxellu d-dawl roża biex tkompli titqajjem il-kuxjenza. Intant kull min se jattendi din il-mixja huwa ġentilment mitlub jagħti donazzjoni biex jgħinu l-Fondazzjoni Marigold tiffinanzja apparat mediku u riċerka li qed issir dwar il-kanċer. Fl-istess konferenza tkellem iċ-Chairman tal-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija Ġeffri Pulicino Orlando nispjega kif marbuta mal-mixja se jkun hemm attività ma taqta' xejn immirata għat-tfal u anke adulti bi programmi interattivi dwar ix-xjenza. Qal ukoll li ma' kull reġistrazzjoni għall-mixja se jingħata biljett b'xejn għal tifel jew tifla biex jidħlu fl-Esplora f'ġurnata oħra. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.